L-Evanġelju li għandna llum biex nitolbu bih biex il-kelma illi se titħabbrilna f'dan l-Evanġelju ssir mbagħad it-talba tagħna huwa t-tielet parabola fil-kapitlu 15 tal-Evanġelju ta' San Luqa illi flimkien jagħmlu dan il-kapitlu sħiħ li jitkellem dwar il-ħniena tal-missier. Imma f'dan il-każ u f'dawn il-kapitlu, f'dawn it-tliet paraboli, il-parabola tan-naġa l-mitlufa, il-parabola ta' drakma il-mitlufa, l-munita mitlufa, u hawnhekk il-parabola ta' il-missier ta' żewġ ulied, għandna tip partikolari ħafna ta' ħniena, mhijiex ħniena illi sempliċiment ir-raj isib in-naġa, jiġri wara n-naġa l-mitlufa biex jerġa' jsiba, mhijiex sempliċiment il-ħniena fil-battikata li tieħu l-mara biex tfittex il-munita l-mitlufa u lanqas biex il-missier tal-parabola tal-missier ta' żewġ ulied jerġa' isib lill-ibnu il-mitluf, ibnu li kien telaq minn miegħu, għaliex hawnhekk għandna tip ta' ħniena illi terġa' toħloq lil dak li jkun. Il-merħla tan-naġ li tilef naġa minn 100 u ġew 99 jerġa' jreġġaħħa flimkien mal-oħrajn biex il-merħla terġa' tinħoloq mill-ġdid u ssir merħla ta' 100 naġa. Il-mara li tieħu l-battikata biex tfittex il-munita li ntilfet treġġaħħa lura mal-oħrajn biex il-ġabra ta' muniti li kellha jerġgħu jsiru 10 kif kienu fil-bidu. U l-parabola illi se nitolbu biha llum, il-parabola tal-missier ta' żewġ ulied, jerġa' jilqa' għandu lit-tifel iż-żgħir, jerġa' jagħmlu iben tiegħu, imma hekk jagħmel ukoll jerġa' jagħmel iben tas-sew lill-ibnu l-kbir biex hu jerġa' jkun missier ta' żewġ ulied. Il-ħniena f'dan il-każ murija fit-tliet paraboli hija l-ħniena li terġa' toħloq mill-ġdid, terġa' treġġa' lura lill-bniedem għal dak li ħalqu Alla biex ikun. Il-parabola tal-lum hija meħuda mill-kapitlu 15 tal-Evanġelju ta' San Luqa. Nibdew mill-ewwel żewġ versi ta' dan il-kapitlu, il-versi 1 u 2, imma mbagħad il-parabola insibuha fil-versi 11 sa 32. Il-pubblikani u l-mitinbin kienu jersqu biħġarhom biex jisimgħuh, u kemm il-Fariżej u kemm il-kittiba kienu jgemmgmu u jgħidu nies midimba jilqandu dan u jiekol magħhom. Għalilhom ukoll kien hemm raġel li kellu żewġ ulied. Iż-żgħir qal lill-missieru: Missier, agħtini s-sem li jmisslili mill-ġid. U dak qasmilhom il-ġid. Ma kienux għaddew ġranet meta ż-żgħir sar kollox u telaq minn beltu lejn pajjiż imbiegħed. U hemmhekk berbaq ġidu kollu f'ħajjam tajra. Meta ħela kull ma kellu fuq dak il-pajjiż waqa' ġuħ kbir u beda jrħoss ruħu fil-bżonn. U mar daħal ma' wieħed minn dak il-pajjiż li bagħtu fir-raba tiegħu jira l-ħnieżer. Kien jixtieq kieku jimla żaqqu mqar bil-ħarrub li kienu jieklu l-ħnieżer, imma ħadd ma kien jagħtih. Imbagħad daħal fih innifsu u qal: kemm lavranti ma' missieri għandhom ħobż bix-xaba u jien qiegħed hawn immut bil-ġuħ. Ħanqum u mur għand missieri u ngħidlu: Missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek, ma jistħoqlix iżjed li nissejjaħ ibnek, żommni b'wieħed mill-lavranti tiegħek. Qam u telaq għand missieru. Imma kif kien għadu fil-bogħod missieru lemħu tħassru u bġirja waħda mar inxteħed fuq onqu u biesu. Missier qallu ibnu: dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek, ma jistħoqlix iżjed li nissejjaħ ibnek. Imma l-missier qal lill-qaddejja tiegħu: isaw, ġibu l-isbaħ libsa u xiddu ilu, libsulu ċ-ċurket f'sebgħu u s-sandli f'riġlejh, ġibu l-oġol li msemmen waqtluh
ħaniklu u nagħmlu festa għax dan ibni kien mejjet u reġa' qam, kien mitluf u nstab. U bdew jagħmlu festa. Mela ibnu l-kbir kien fl-għalqa. U għawriġa lura kif wasal rib id-dar sema daqq u sfin. Sejjaħ wieħed mill-qaddejja u staqsih dak x'kien. Hawn huk qallu, u missierek qatillu l-oġol imsemmen għax reġa' kisbu qawwi u sħiħ. U inkorla u ma rridx jidħol ġewwa, imma missieru ħareġ jitolbu jidħol. Ara qal lill-missieru, ili dawn is-snin kollha naqdik, kelmtek ma ksirtilek qatt, u kieku qatt tajtni gidilili biex nagħmel ikla u nifraħ ma' ħbibi. Mbagħad jiġi dan ibnek li belalek ġidek man nisa tżinja u lilu toqtollu l-oġol li msemmen. Ibni, qallu missieru, inti dejjem miegħi u kull ma hu tiegħi huwa tiegħek. Imma kien meħtieġ li nagħmlu festa u nifirħu għax dan hu kien mejjet u reġa' qam, kien mitluf u nstab. Tini l-kelma tal-mulej. L-ewwel skaluna tal-lezzjon divina, il-lezzjon qari attent imma fid-dawl tal-fidi. Qari b'qalb mimlija fidi f'dak li Alla qiegħed iwassal fil-fatt f'din il-kelma tiegħu miktuba. U qudiemna għandna fl-attitudni li għandna nieħdu aħna stess illi din mhijiex sempliċement rakkont ħelu sabiħ, imma illi hawnhekk qegħdin quddiem il-kelma tal-Alla nnifisha. U kelma tal-Alla li qed taslilna f'forma ta' parabbola li qal Ġesu. Parabbola jiġifieri storja aktarx qasira, meħuda mill-ħajja ta' kuljum, imma li għandha l-intenzjoni li iċċaqlaq ftit il-kuxjenza ta' min jismagħha. Edna drabi oħra li hija xibka li taqbad lil dak li jkun ġo fiha u ma tħallihx jibqa' kif kien, irid jieħu pożizzjoni quddiem il-parabbola. Jew favur Ġesu, jew kontra Ġesu. Ma jistax jibqa' dak li hu. Speċjalment però kull parabbola trid iċċaqlaq il-kuxjenza biex tfarfar dak li dejjem ittieħed for granted, dejjem ittieħed mod hekk ta' drawwa, biex dak li jkun jinżel iżjed fil-messaġġ f'dak li jemmen u f'dak li jgħix. Bħal f'dan il-każ kif se naraw din il-parabbola iċċaqal ilna il-kuxjenza tagħna u tgħidilna inti kif qed iġġib ruħek mal-missier. Iben, għaddej, missierek huwa pulizija, missierek huwa sit, missierek jikkmanda biss jaf, jew Alla huwa tassew missier tiegħek u inti allura tassew ibnu jew bintu. Għax l-ewwel żewġ versi f'din il-parabbola, f'dak it-test li għadna kemm ħabbarna, jitkellmu fuq ukoll żewġ gruppi ta' nies bħalma l-parabbola titkellem fuq żewġ ulied. Għandna grupp minnhom, l-ewwel grupp huma l-mitinbin u l-pubblikani, dawk li ħallew it-triq minant il-missier u telqu l-bogħod minnu bil-ħajja tagħhom, però li qegħdin jiġu għand Ġesu biex jisimgħuh. Għax diġà qegħdin iħossu li Ġesu jista' jwassalhom għand il-missier. Ġesu jista' jagħtihom il-ħniena tal-missier u allura jerġa' joħloqhom mill-ġdid u ma jibqgħux iżjed mitinbin u pubblikani, ma jerġgħu jsiru tassew ulied il-missier. Min-naħa l-oħra għandna grupp ieħor, grupp illi jidher minn barra li ma telaqx lill-missier, ma telaqx il-bogħod mill-missier, il-Fariżej u l-iskribi tagħhom iħarsu l-liġi, ħarsuha tajjeb, anzi jgħallmu lin-nies kif ħarsuha, mela suppost l-liġi hija il-moħħ ta' Alla, xemm fil-qalb ta' Alla qalb bnedmin, u huma qegħdin jgħallmuha u jħarsuha tajjeb, fisser li huma qrib tiegħu, fisser li huma ulied il-kbar, ulied it-tajbin. Imma fl-istess ħin igergru mhux għal mitinbin u l-pubblikani li ma humiex ma jġibux ruhom ta' ulied tas-sew tal-missier, imma tal-li jgergru kontra Ġesu. Li Ġesu jikol u jagħmilha mal-mitinbin. Imma kellhom jistaqsu mistoqsija l-Fariżej.
u l-iskribi, jekk ma jagħmilix mal-mitimbin u mal-pubblikani Ġesu, kif jista' jwasslilhom il-ħniena tal-missier lill-mitimbin u lill-pubblikani? Jekk ma jagħmilix magħhom, jekk ma jikolx magħhom, kif jista' jwasslilhom din il-ħniena tal-missier? Il-parabola tibda billi iż-żgħir jitlob lill-missier biex jagħtih is-sem illi kien imisslilu mill-ġid tal-missier. Missier illi kellu żewġ ulied b'enfasi kbir li huwa missier li għandu żewġ ulied u li matul il-parabola kif nistgħu nirriflettu huwa missier li jrid jibqa' missier ta' żewġ ulied u ma jsirx sit ta' żewġ għaddejja, imma jibqa' missier ta' żewġ ulied. Iż-żgħir minnhom jitlob lill-missieru s-sem li kellu mill-ġid. Kien qiegħed jgħidlu żewġ affarijiet lill-missieru u żewġ affarijiet illi għal kull qalb ta' missier iweġġaw fil-fond tal-qalb u jweġġaw bil-kbir. Jekk irrid is-sem li jmiss mill-wirt, ġifieri jiena iktar għandi bżonn ġidek milli lilek. Inti tista' tmut, anzi, mut ħalli nieħu s-sem tal-ġid tiegħek. Lill-missieru iridu mejjed. Jiġifieri jekk imut missieru u ma jibqax iben iżjed, missier m'għandux, ma jibqax iben, irid jinqata bil-kelma tini is-sem li jmiss lili mill-ġid, irid jinqata mill-istess missieru, mill-istess għajn tal-ħajja tiegħu li għamlitu iben lilu. Imma kien qiegħed jgħid xi ħaġa oħra wkoll. Iż-żgħir kien l-inqas mit-tnejn li kellu dritt għal xi ħaġa. Dak iż-żmien l-iben il-kbir kien jieħu 2/3 tal-ġid tal-missier. It-terz ieħor jinqasam bejn l-ulied l-oħra, għax il-kbir kellu responsabiltajiet ukoll kbar ħafna fosthom li jkompli il-familja ta' missieru nnifsu. Allura żgħir li l-inqas kellu dritt qiegħed jieħu fuqu kważi drittijiet li mhumiex daqshekk tiegħu. Almenu kellu jibda l-kbir b'din il-ħaġa. Iż-żgħir huwa arroganti, iż-żgħir jippretendi iżjed milli hu, imma fuq kollox iż-żgħir irid jinqata' mill-lajn li lilu tagħmlu iben, irid jinqata' mill-missier. Int għalija tista' tmut għax jien irrid il-ġid tiegħek. Ma rridx nibqa' ibnek iżjed. Imbagħad tolqotna mill-ewwel il-mod kif il-missier jaqsam il-ġid. San Luqa l-Evanġelista sempliċiment jgħid u dak qasmilhom il-ġid. Qisu frisk bħal ħassa, qisu mu qed jiġri xejn, qisu dik it-talba tal-iben iż-żgħir tiegħu ma kienx tfisser dak li fil-fatt kienet tfisser. Aktarx illi dan għamlu bi skop partikolari ħafna, għax kien missier u allura kellu kwalitajiet, narawhom żied il-qudiem, kellu kwalitajiet eżatti ta' missier. Kien jaf tassew x'jiġifieri tkun missier u kif iġġib ruħek ta' missier. Ma kienux għaddew ġranet meta żgħir sar kollox telaq minn beltu lejn pajjiż imbiet. Bit-talba li jagħmel irrid is-sem li jmiss lili mill-ġid kien qiegħed jaqta' lilu nnifsu minn missieru. U issa jkompli jinqata' minn missieru, mill-familja, anke minn pajjiżu stess. Sar kollox, ħa il-wirt illi kien imissu u telaq il-bot f'pajjiż imbiet. Il-ħerqa taż-żgħir li jinqata' mill-missier. Malajr u kemm jista' jkun il-bot. Imbagħad għandna l-versi 13 sa 16 donnom martell isammar fuq inkwina, bl-istess ton, bl-istess daqqa, bl-istess nota. In-nota ta' sar kollox, berba ġidu kollu, ħela kull ma kellu, u mbagħad minnu ħal-oħra ħadd ma kien jagħtih jiekol imqar l-ikel tal-ħnieżer li hu kemm beda jira għax kien sab ruħu fil-bżonn. Dan il-kontrast kbir
bejn kollox, il-kollox il-milja li kellu meta kien ħdejn missieru, ma' missieru, fid-dar ta' missieru, meta kien għadu iben u bil-maqlub ħadd ma kien jagħtih imqar l-iktar affarijiet li mhumiex tal-bnedmin imma tal-ħnieżer. U jekk kienu Lut, jekk il-parabola qed tkellem lil Lut li tmur tira l-ħnieżer kienet xi ħaġa tassew tal-mistħija, tassew li inti ma baqalikx fejn tinżel. Ma dan il-kontrast naturalment ikompli idaħħalna fl-attitudni ta' dan il-kontrast, iben u missier, ulied u missier. Il-versi 17 sa 19 meta mbagħad da il-ġuħ, is-sitwazzjoni tiegħu ċabsitlu ma' wiċċu il-vera sitwazzjoni li kien qiegħed bħala bniedem, jien m'għadniex iben. Missieri l-bogħod, missieri rittu mejjed, missieri ma jista' jagħmilli xejn iżjed minn hawnhekk, minn fejn qiegħed. Allura daħal fih innifsu u qal kemm lavranti ma' missieri għandhom ħobż bix-xaba u jien ibnu qiegħed hawn immut bil-ġuħ. U beda jippjana f'moħħu x'sa jgħid lill-missieru. Jippjana f'moħħu x'sa jgħid lill-missieru biex jaqla l-grazzja li kien jixtieq li jaqla. Għax jekk teħillu l-kelma dak il-ħin, meta jkun quddiem missieru bil-mistħija, bid-dwejja huma x'inhuma, forsi bir-rabja ta' missieru għalih kif ħasebu, insa jitlef kull ċans li jerġa' għal-menu jerġa' jibda jduq it-tjiba, il-ħlewwa, l-imħabba li jkun fid-dar li kap tagħha hemm missieru. U din il-ħaġa ma rridx jitlifha, dan iċ-ċans ma rridx jitilfu. Allura beda kważi jirrehersja dan il-kliem kif sa jgħidu, kif sa jpoġġih dak il-ħin quddiem missieru ħalli jmiss qalb missieru u missieru jerġa' jaċċettaħ lura imqar bħala lavrant, imqar bħala għaddej. Imma hawnhekk għandna l-qofol fil-vers 19, il-qofol ta' dak li jirrealizza it-tifel iż-żgħir. Jiena għar mill-lavranti ta' missieri. Il-ġuħ u s-sitwazzjoni li issa jiena qiegħed nira l-ħnieżer u li lanqas qed nieħu ċans li niekol dak li jieklu huma, din is-sitwazzjoni tiegħu ġabitu f'postu, ġabitu f'sessieħ biex jinduna li hu għar mill-lavrant. Illi llum jagħtaw, illum jagħtih il-ħobs is-sit biex ikun jista' jaħdimlu. Mhux b'rispett, ma biex ikun jista' jibqa' jaħdimlu. Iż-żgħir irrealizza li hu qiegħed f'sitwazzjoni ħafna għar minn hekk. Inqata' mill-missier ma baqax dak li hu fil-fatt, iben ta' dan il-missier. Miet bħala iben, ninnutaw li l-aħħar vers tal-ewwel parti fejn titkellem fuq it-tifel iż-żgħir tispiċċa bil-fatt illi dan ibni kien mejjed u reġa' qam. L-aħħar vers tal-aħħar parti, meta titkellem fuq it-tifel il-kbir ukoll titkellem kien mejjed u reġa' qam. Il-mewt meta aħna ninqatgħu mill-missier li jagħtina l-ħajja, li għamilna ulied għax mingħajr il-missier ma nissejħux iżjed ulied. Il-vers 20 ikompli jibni dan il-kontrast, kontrast enormi bejn il-vers 12 fejn jgħidilna biss meta iż-żgħir talbu is-semm mill-wir tiegħu u dak qasmilhom il-ġid. Qisu l-iktar ħaġa naturali fid-dinja. Qisu ibnu b'dak li qallu tin is-semm il-ġid li jmissni ma kienx tfisser il-weġa kbira li kienet fil-fatt tfisser. Il-vers 20 jurina il-missier ħireġ għal ibnu mid-dar tiegħu, id-dar fejn xtaq tant iż-żgħir jibqa' parti minnha, imma nindunaw li qed tagħtina dan il-vers tal-missier ħireġ biex jilqa' lill-ibnu
id-deskrizzjoni l-kwalitajiet ta' xi ġifieri tkun missier. L-ewwel nett huwa l-missier li jara mill-bogħod. Allura aktarx għalhekk b'tant diżinvoltura qasmilhom il-ġid. Kien diġà qed jifhem li bħala iben dak se jerġa' lura u jiena nibqa' nistennih għax se jerġa' lura. Barra milli il-missier huwa missier għax jara mill-bogħod, jaf lill-ibnu, it-tieni kwalità li toħroġ minn dan il-vers hija dak li jagħmel il-missier huwa kollu intenzjonat lejn ibnu. Għax il-missier minnu nnifsu ikun missier jekk hemm ibnu. Mela dak li jagħmlu bħala missier għax qiegħed jagħmlu ma' ibnu. Dak li jagħmel jagħtih kwalitajiet ta' missier għax qed jagħmlu ma' dak li huwa iben tiegħu. B'dak li qiegħed jagħmel imbagħad qiegħed joħloq lill-ibnu bħala iben. Meta jaħfirlu, meta jilqgħu għandu mill-ġdid, meta jerġa' jagħmlu iben mill-ġdid u mhux lavrant, u mhux bniedem wiċċu tost, u mhux bniedem arroganti, u mhux bniedem li waqa' tassew fil-baxx għax ma baqax ibni, issa nerġa' nilqgħu, nerġa' nagħmlu iben kif fil-fattu. Meta raħ ġej tħassru jgħidilna l-Evanġelista, u l-Evanġelista juża l-kelma tħassru fis-sens ta' dak li tfisser il-ħniena fil-Bibja kollha. Il-tifsira ta' ħniena fil-Testament il-Qadim u fit-Testament il-Ġdid hija tieħu biex ngħidu hekk l-istampa tal-intestini, tal-interjuri, ġifieri emozzjoni qawwija ħafna, imma is-singular tal-kelma li tintuża hija tfisser il-ġuf. U l-ġuf huwa l-ikbar simbolu ta' ħolqien mill-ġdid, ta' tarbija li tikber, ta' tarbija li tibda u tikber u ssir bniedem indipendenti. Meta tħassru, il-missier jerġa' joħolqu lill-ibnu minn bniedem il-bogħod, minn bniedem li m'għadux iben, jerġa' jagħmlu ibnu. It-tielet kwalità li jagħtina dan il-vers dwar il-missier, illi l-missier jaf biss iħobb. Meta jgħidilna intefa' fuqu biex ngħidu hekk, u mlih bil-bews, il-Grik tal-oriġinal tista' tfisser ħabbu b'imħabba kbira ħafna lil dak li kien qallu jien ma rridx inkun iżjed ibnek. Imbagħad għandna l-versi 21 u 22 illi nistgħu nsejħulhom il-qofol ta' din il-parti, ta' din l-ewwel parti. Nistgħu nistħajlu lill-liben iż-żgħir waqt li ġej fit-triq jerġa' jirrepeti il-kliem li kien sa jgħid lill-missieru biex ma teħellux il-kelma u jitlef iċ-ċans. Dnibt kontra s-sema u kontrik ma jistħoqlix iżjed nissejjaħ ibnek, żommni b'wieħed mill-qaddejja tiegħek. Meta fil-fatt ġie quddiem missieru joħroġ jilqgħu u jiġi quddiem missieru u jibda jgħid dak il-kliem, ninnotaw li l-missier iwaqfu milli jgħid żommni b'wieħed mill-qaddejja tiegħek. Ma jgħidix dik il-frażi, żommni b'wieħed mill-qaddejja tiegħek. Għax il-missier jibda jordna lill-qaddejja tiegħu, lill-lavranti, iġibulu l-libsa l-iktar sabiħa, simbolu ta' bniedem li huwa privileġġjat għax huwa ibnu. Iġibulu s-sandli, jiġifieri dak huwa ibnu għax il-qaddejja l-lavranti ma kinux jilbsu il-qrieq, ma kinux jilbsu s-sandli, u jagħtuh ukoll iċ-ċurket tal-awtorità ta' ibnu. Il-qaddejja ma kellhomx iċ-ċriket tal-awtorità. Waqt li l-missier qiegħed jordna lill-qaddejja iservu lill-ibnu b'dawk is-simboli kollha tad-dinjità ta' iben, fl-istess ħin qiegħed jgħid inti tibqa' ibni, inti terġa' ssir ibni, għax jekk int issir għaddej, jien ma nibqax missier, jien insir sit u ma nibqax missier iżjed. U jekk ma nibqax missier, ma nibqax neżisti. Allura għandna dan id-dialogu bejn l-iben iż-żgħir u l-missier li huwa l-qofol fis-sens li hawnhekk għandna il-missier li jrid jibqa' il-missier
ta' dak li telqu, ta' dak li ma rridx jaf bih iżjed bħala missier, donnu figura ta' dawk li bl-imġiba tagħhom fl-ewwel żewġ versi juru li bl-imġiba tagħhom ma jridux ikunu dawk li huma uliet il-missier etern, il-missier Alla. Bl-imġiba tagħhom għax mitimbin u pubblikani jitilqu l-bogħod mill-missier. Imma permezz ta' Ġesu jerġgħu lura ħalli jerġgħu jinħolqu mill-ġdid bħala uliet maħbuba. U lil-qaddejja jgħidilhom ukoll il-missier ejja nagħmlu festa kbira, mhux morru għamlu festa kbira, ejja nagħmlu festa kbira x'dan ibni kien mejjed u reġa' qam. Jien se nkun f'nofskom ħalli nagħmlu din il-festa. Xi ħaġa li tirrepeti ruħha fl-aħħar ukoll mal-iben il-kbir. Nistgħu nieqfu hawn bil-parabola. Il-parabola għandha l-ħsieb illi twassilna l-ħniena tal-missier fil-maħfra taż-żejr. Kieku kien hekk, it-tieni parti ma kienx tagħmel iżjed sens. Ma kienx hemm ikun sens għaliha, bżonn għaliha, imma l-parabola tkompli. U l-parabola tkompli bi skop importanti ħafna. Ibnu il-kbir kien il-għalqa. U meta jisma' d-daqq jistaqsi għaliex x'inhi l-okkażjoni. Jien l-iben il-kbir ta' din il-familja ma nafx l-okkażjoni għalfejn l-iskop ta' dan id-daqq, għalfejn qegħdin tifirħu. Kif ma nafx bih dan il-ferħ. U ninnutaw il-kliem li jgħid il-qaddej lill-kbir. Hawn ħuk. Mhux ġie dak li dineb, dak li ma rridx jibqa' iben ta' missierek, dak li berbaq il-ġid tal-familja, hawn ħuk. U missierek għatillu l-oġol li msemmen, għax reġa' kisbu lura qawwi u sħiħ. Ninutaw li anke il-qaddej, fem eżatt ir-relazzjoni li kien hemm f'dik id-dar. Jiena qaddej, imma il-kap ta' din il-familja li jiena nagħmel parti minnha li jiena qaddej tagħha huwa missier li għandu dan l-iben għalkemm telaq il-bot minnu reġa' għandu qawwi u sħiħ, għax reġa' ċċettaħ lura lil dan it-tifel. U din il-ħaġa l-kbir ma femix. Assolutament. U ma femix, mhux bir-rabja tal-inġustizzja li tidher fil-wiċċ, imma lix l-attitudni tiegħu f'dik il-familja, ir-relazzjoni tiegħu ma' missieru ma kienitx dik ta' iben il-kbir ma' missieru. Ma kienitx dik ta' iben il-kbir f'din il-familja. Imma kienet ta' qaddej perfett. Naħseb illi missieru seta nominaħ għal Workman of the Year u kien jirbaħ l-award. Għax x'jgħidlu lill-missieru meta jiltaqa' miegħu? Jgħidlu jiena dejjem miegħek, kelmtek ma ksirtilek qatt. Mela jien qaddej perfett. X'nagħmel għalik, x'għamilt għalik huwa dak li jimlieli ħajti lili. Jiena ngħix neżisti biex lilek nagħmillek ħafna affarijiet. Nagħmillek l-aħjar affarijiet, lilek naqdik. Imma kien qiegħed ipoġġi lilu nnifsu fl-istess keffa ta' kif ried iż-żgħir iż-żgħir ipoġġi lilu nnifsu wara li ġie lura. Jiena qaddej perfett. Imma meta jien qaddej perfett, meta jiena iben il-kbir, allura qed nagħmel lili u lilek inti sit u jien qaddej tiegħek. U din il-missier ma setax jaċċetta, għax hu kien missier ta' żewġ ulied, mhux sit ta' żewġ qaddejja. U allura dan il-kontrast fid-dan id-dialogu joħroġ din it-tema kontinwa ta' martell isammar fuq inkwina it-tema missier ulied, missier ulied. Missier li ma jgħaddix mingħajr uliedu, ulied li ma jeżistux mingħajr missierhom. Għax ma jeżistix missier mingħajr iben u iben mingħajr missier. U jerġa' l-missier. Kien meħtieġ li nagħmlu festa.
Kien meħtieġ li namlu festa, mhux li tagħmlu festa, li namlu jien inkun fil-ferħ, naqsam fil-ferħ għal meta żejr reġa' lura. U għalhekk għax il-missier kellu din l-attitudni li jkun fin-nofs tal-ferħ u taċ-ċelebrazzjonijiet ta' wliedu, li l-kbir qatt ma taħ, kif akkużah il-kbir, qatt ma tajtni gidi biex nifraħ ma' ħbibi. Le, m'għandek qatt gidi biex tifraħ, inti tifraħ ma' ħbibek u jien ma nkunx magħkom. Meta mbagħad ilumu fuq dil ħaġa inti dejjem miegħi, imma jien irid inkun f'nofs il-ferħ tagħna bħala familja tiegħi ta' missier ma' żewġ ulied. Inkella ma nkunx iżjed jekk ma nifraħx magħkom fil-ferħ tiegħi għar-ritorn għal fatt li qiegħed magħkom. Jekk ma nkunx hemmhekk jien ma nkunx inħossni iżjed missier ta' żewġ ulied. U din il-ħaġa ma tistax tkun. Għax jien fil-fatt kif bdiet il-parabola, jien missier ta' żewġ ulied. Donnu li dan inkunu nagħmlu aħna meta ninqatgħu mill-missier, inkunu qegħdin ngħidulu inti tkunx iżjed missieri, meta ninqatgħu mill-missier bil-ħtija tagħna, bid-dnub tagħna, bl-imġiba tagħna, bl-attitudnijiet tagħna. Ejjew fiskiet nerġgħu naqraw dan it-test, dan l-Evanġelju. Unħallu illum il-kliem missier u iben, missier u ulied jinżel tassew f'qalbna. Unħalluh jixlina, inħalluh jistaqsina, inħalluh jisfidana. Alla huwa missier għalija, jiena nħossni iben, bint ta' Alla. Tieni skaluna, tieni tarġa tal-metodu ta' talb, tal-lezzjoni divina, il-meditazzjo. L-attitudni tiegħi tkun tkellem mulej għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. Allura il-mistoqsija li tmexxini f'din it-tarġa, f'din it-tieni skaluna, x'qiegħed jgħid Alla lili permezz ta' dan it-test, permezz ta' dan l-Evanġelju, permezz ta' din il-parabola. U la hija parabola irrid nistaqsi wkoll kif qiegħda tixlini il-parabola. Kif qiegħda ċċaqlaq li l-kuxjenza tiegħi il-parabola. Kif qiegħda tkellimni biex jiena dak li dejjem ħadd for granted, dejjem dak li emmint li huwa tajjeb u hekk għandu jkun, dejjem ħadd bidrawwa jiena nfarfarlu trab minn fuqu ħalli nakkwista attitudni ġdida. Fuq kollox din hija s-sens veru tal-konverżjoni li jiena nerġa' ndur lejn Alla
meta iċċaqlaq xi ftit minn din id-direzzjoni ċara li għandi nieħu bħala bniedem li jemmen falla, bħala bniedem f'dan il-każ li jħossu iben ta' missier. U nistgħu nagħmlu xi suġġerimenti kif il-kelma tal-Alla qiegħda tkellimna, qiegħda tixlina, qiegħda tistaqsina, qiegħda tisfidana permezz ta' din il-parabola. Bħala iben tal-missier, bħala bint tal-missier li huwa Alla. Kif tħoss illi xi kultant inti iġġib ruħek bħat-tifel iż-żgħir? Il-parabola qabbletilna li ben iż-żgħir mal-pubblikani, mal-mitimbin. Jien inkun xi kultant pubblikan midneb mod illi irrid brieda jien stess minn naħa tiegħi ninqata' minn dan il-missier li lili jagħmilni iben, minn dan il-missier li lili jagħmilni neżisti. Jiena inġib ruħi fil-ħajja tiegħi normalment brieda sħiħa bħat-tifel iż-żgħir. Illi lill-missier ngħidlu jien m'għandix bżonnok, jien għandi bżonn dak li tagħtini. Fi Kristu Ġesu jiena wkoll iben tal-missier. Allura meta naqra, nitlob, nirrifletti, nagħmilha tiegħi, inħallija taqbadni il-parabola fix-xibka li tinseġ madwari. Kif inxebbaħ il-kbir, l-iben il-kbir, mal-Fariżej u l-iskribi tagħhom. U jekk jixtiebħu fil-fatt illi bħal l-iskribi u l-Fariżej, il-kbir għalih l-importanti illi kien qiegħed jagħmel il-liġi u r-regolamenti fid-dettalji tagħhom. Jagħmel dak kollu li qiegħed jagħmel għall-missier mingħajr ma jirrifletti li fil-fatt kull ma jagħmel u kull ma jgħid, u kull ma kull ma jista' jagħmel, kull ma jista' jgħid, u kull ma jista' jkun, għax hemm il-missier, għax kien hemm il-missier qablu, għax hu ma setax allura jkun kieku iben, kif jitqabbel il-Fariżej, l-iskribi, ma l-iben il-kbir, dawk illi l-importanti x'jagħmlu għall-missier, x'jagħmlu għal Alla, x'jagħmlu għal dak li huwa s-sit tagħhom. Jiena naqbad li l-nifsi f'din ix-xibka li tibni madwari il-parabola u naqbad li l-nifsi nipprova nagħmel ħafna affarijiet għal Alla aktar milli inkun dak li fil-fatt jien għal Alla l-missier. Allura iben u bint ta' dan il-missier li lili jħobbni. Jiena nipprova nagħmel u nagħmel u nagħmel jew iżjed inkun u inkun iben jew bint ta' dan il-missier. Kif jixxieħbu il-kbir u l-Fariżej u l-iskribi tagħhom. Għat-tifel iż-żgħir, it-triq tan-niżla bdiet meta fettillu jakkwista l-ġid ta' missieru u jivvalorizzah, jiżnu, iqisu bħala ħafna iktar importanti
minn missieru stess. U staqsa lil missieru, talab lil missieru, bordni bikmant, għatini is-sem li jmiss mill-ġid tiegħek. Minn hemmhekk bdiet it-triq tan-niżla. Għalija quddiem dan il-vers ta' arroganza kbira, ta' bniedem li ma jaf x'inhu jgħid għax il-fatt li qala ifisser ma rridx iżjed inkun ibnek. Dan il-fatt, din is-sentenza, din il-frażi, din l-ordni lill-missier mingħand Liben iż-żgħir. Kif toqgħod għalija wkoll meta jien nagħmel id-dnub għax irrid jien. X'inkun nagħmel fil-fatt meta jien nidneb? X'inkun ngħidlu lil Alla fil-fatt meta jien nidneb? Jekk mhux jien ma rridx ikolli x'naqsam iżjed miegħek. U meta qed ngħid lil Alla beħtijieti jien ma rridx ikolli x'naqsam iżjed miegħek, qed ngħid jien irrid nispiċċa, jien irrid nintemm, jien irrid naqta' il-linja li tgħaddili il-ħajja minn għandek biex int tkun missier u jien inkun iben. Id-dnub dan hu. U għalhekk jissejjaħ dnub mejjed, mhux għax rieqet id-dnub, mhux għax mejjed id-dnub. Nafu mill-esperjenza kemm ma jorqodx id-dnub, kemm mhuwiex mejjed id-dnub, imma kemm lili joħloqli imwiet f'ħajti. U l-ar mewt meta ninqata' mill-lifeline, mill-linja li taqqadli mal-ħajja ta' Alla. X'inkun nagħmel jien meta lil Alla ngħidlu le bid-dnub? Suġġeriment għal dak li qed tgħidilna il-kelma tal-Alla llum huwa żgur dwar ir-relazzjoni tagħna ma' Alla, mhix relazzjoni ta' sit mal-qaddejja tiegħu, imma żgur hija relazzjoni ta' missier ma' wliedu. U allura kieku kellna niftħu t-tieqa ġo qalb Alla u nittawlu ġewwa, x'konna nsibu? Konna nsibu ix-xewqa kbira ta' dan Alla illi jkun sit tagħna u li aħna nkunu għaddejja tiegħu. Jew f'dik il-qalb konna nsibu missier mitluf bl-imħabba lejn uliedu. Nifhmu jew le li tagħmel ħafna differenza għalina stess u għal Alla wkoll jekk aħna nkunu għaddejja u hu sit jew inkella li aħna nkunu ulied u hu jkun il-missier tagħna, nifhmu li tagħmel ħafna differenza. Tielet skaluna, tielet tarġa tal-lezzjo divina hija l-orazzjo. Jekk fil-meditazzjo nirriflettu dwar x'qiegħed jgħid Alla lili permezz ta' dan it-test, fl-orazzjo issa l-kelma li tani Alla issir it-talba tiegħi lil dan Alla. L-ewwel kellimni hu, bl-istess kelma se nkellmu lura jien. It-talba tiegħi lil Alla wara li kellimni permezz ta' dan it-test. Illum it-talba nixtieq noħodha mill-ktieb Mulej ibqa' aħdem magħna ta' Don Paul Camilleri. Inti Mulej tħobbu wisq lil bniedem, jaħrab minnek u tiġri warajh, joffendik u titħassru, jinjorak
u tibatlu iżjed messaġġi. Tikkastigah u taħfirlu, teżiljah u tilliberah, tikkonfondih u ssabru. L-aħħar kelma hija dejjem imma favorih. Tassew int, Alla għani fil-ħnina. Intant ħabbejta lid-dinja li tajta lil ħadd inqas minn ibnek il-waħdini. U battu biex bih hija salva. Xiblu dak il-bniedem mulej li jħobb id-dlam aktar mid-dawl. Kif ma jitgħallem qatt mit-tiġrif tat-tempju, mill-waqa tas-swar, mill-ħruq tal-palazzi. Kif ma jixofx il-bniedem mill-qerda ta' kull ma prezzjuż mitkaxkir fl-eżilju. Għaliex bil-fors irid jitbiet minnek biex jersaq lejk? Għaliex irid iduq l-imrar tal-konfużjoni biex jibda jixxenna għal serniq ġdid? Intrefa mill-ġdid qudiemna mulej, għaliex aħna ħbejnik, aħna ġennibnik, aħna injorajnik. Ħu postok fin-nofs mill-ġdid, fejn jixraqlek, fil-għoli. Iġbed dejjem l-attenzjoni tagħna. Ikkonvinċina minn imħabtek. Tħallinix nobot id-dawl biex nibqa' komdu u moħbi feħżuniti. Imma ressaqni lejn id-dawl biex ma nistħix nagħmel is-sewwa. Ibqa' ħobbu ħafna mulej lill-bniedem. Mhux għax jixraqlu, imma x'dajjef wisq. U mingħajrek ma jgħaddix. Missier Qaddis. Edna ta' spiss f'riġlejk biex nindunaw u napprezzaw dejjem iżjed l-imħabba li inti għandek għalina. Mhux imħabba ta' sit lejn il-qaddej biex jibqa' jaqdih, imma mħabba ta' missier lejn ibnu, lejn bintu, biex hu jkun jista' jibqa' missier li jħobb. Biex aħna nkunu nistgħu nibqgħu ulied maħbuba mill-missier. Mulej għatina l-attitudni ta' ibnek Ġesu li f'kollox ma kienx jaf jgħid ħlief int missieri. U għatina l-attitudni tiegħek li ma tafx tgħid ħlief inti ibni u bint il-maħbub. Ir-raba skaluna, ir-raba tarġa, il-kontemplazzju. Jiġifieri permezz ta' din il-kelma li tagħna Alla, permezz ta' din il-kelma li saret it-talba tagħna, aħna nistgħu noqogħdu fit-tempju ma' Alla, kontemplazzju, fit-tempju ma' Alla, biex nindunaw iżjed minnu, biex narfu iżjed minnu, biex nidħlu iżjed f'dik il-qalb tiegħu u nindunaw minnu allura. L-attitudni f'din it-tarġa tkun ixħet mulej, id-dawl ta' wiċċek fuqna. Ħalli meta nħarsu lejk, wara li tkun kellimtna, wara li nkunu kellimnik, wara li din il-kelma ssir il-kelma tagħna lilek, it-talba tagħna lilek, nistgħu narfu aħjar minn inti bid-dawl li inti tixħet fuqna. Nħoss li f'din il-parabola Ġesu jurina kif inkunu tassew ulied il-missier. Din il-parabola ddaħħalna iktar forza, b'qawwa li ma nirreżistux ġol qalb ta' dak li huwa l-missier tagħna. Mhux b'dak li nagħmlu, inqas u inqas b'dak li nagħmlu għalih, imma b'dak li aħna anka jekk ma nagħmlu xejn, basta nkunu dak li aħna. U aħna diġà uliedu qabel nagħmlu xi ħaġa.
Allura, qudiem din il-parabola, ejja niggustaw iktar lill-Alla kif aħna niggustaw lilu, imma kif aħna nistgħu niggustaw iżjed dak li tassew hu. U dak li tassew hu jagħtihulna huwa stess, jgħidilna San Pawl, dak il-missier li jibgħat l-Ispirtu tiegħu f'qalbna jgħajjat Abbà Missier. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu,